l-lum u meta trabbejt jien. Meta trabbejt jien, trabbejt ħanajt hekk għall-pleliqi mal-bejjem. It-tfal tiegħi li llum qegħdin jikbru, it-tihom xittihom, pereżempju għandi ż-żgħira, jekk kwistjoni ta' ikel, ma dak ma rridux, dak ma rridux, dak ma rridux. Imma x'inhu jidħol fil-moħħ ta' dak il-bniedem? Għaliex, għaliex, il-ħajja nġibuha daqshekk diffiċli. Jiġifieri qed nikkomplikaw il-ħajja. U skont qegħdin nikkomplikaw il-ħajja. U minn fejn ġej dak kollu, Karl? Mill-żis. Ħadd ma jrid jaf sakrifiċċju. Is-sakrifiċċju ma jeżistejx. Ma jeżistejx. Jien trabbajt. Ġest sakrifiċċju. Imma tlajt b'sinsla. Tlajt b'sinsla. Jien trabbajt bla missier. Ommi rabbet erba tit-tfal. Jien għaż-żgħir fost erba. Trabbejna ġa dal-imbirek razzett ma' nannu. U trabbejna fozza avolja bla missier. Fozza. Kbira ta' mħabba u ta' ġenerosità. Illum. Insu kulħadd irid jaqdef għal rasu. Ma x'inbidel, Karl? X'inbidel? Inbidel l-egoizmu tal-bniedem. Il-bniedem egoist. L-ewwel jien imbagħad jien u jekk ibqa' jien. U mjipportanix minn dak u mill-ieħor, aħna meta konna żgħar nejnu lil xulxin konna. Anke biċċa ħobs, ħabiċċa x'bejn. Kieku nagħmlu pass lura u nieħu u nirriflettu, inkunu tant iktar bnedmin ħilsa. Il-ħelsien kulħadd jixtiequ, imma kulħadd jaffeċ fil-ħajja. Jien fil-ħajja għandi moħħ, għandi fhom, għandi qalb, dak qegħdin hemm. Mhux biex inkisser il dak il-ieħor. Biex jien nimxi ta' nies, ħalli ngħin il-ħadd ieħor. Il-karattru inbidel għax is-soċjetà tal-bniedem ħa ngħid żviluppat għall-aħjar. U meta tiġi għall-aħjar taħseb li inti issa tlajt hemm fuq. Iżvilupp ġie għall-għar illum. Iżvilupp ġie għall-għar. Ħum iż-żgħażagħ. Imma m'għandu wef imkien! Min hemm għal hemm, għalin, jixrub. Jiena aħna meta konna żgħar. Nintafgħu taħt siġra tal-ħarrub, 10 tidfal, u nilagħbu bejnietna. Biċċuċati konna nilagħbu. Biċċuċati, bott tal-ħalejb, karru tal-pol. Biċċuċati! Illum le, illum rridu tablet, illum rridu affari bar, rridu jaraw ċuċati, illum. Illum, il-bidem huwa irsejr illum. Ma x'ħan nagħmlu ħanerġgħu morru? Le, mhux ħan nagħmlu. Jiena qed li l-bniedem għandu moħħ fhom u qalb. Dak qegħdin hemm. Mhux għal xejn qegħdin hemm. Dak minn tomna tomna għal ġid tagħna. Taħomna biex nkunu bnedmin ħilsa fuq dill-arte. Il-ħelsien. Kull meta semmi l-ħelsien, mhux kulħadd jixtiequ li tkun ħieles. Ħieles mhux inti għarrasek u jien għarrasek ta' flimkien imma tranquilli. Dak il-ħelsien. Il-kontent huwa li jien bil-mod tal-ħajja tiegħi, bil-mod tal-ħajja tiegħi, marriċ iwoġġel li l-nifsi u laqas il-ħadd ieħor. Il-ħajja qiegħda hemm biex ngħixuha. U meta tgħix il-ħajja fl-imħabba u fit-tranquillità, imma titteħdem għalija din. Din biex ħad tiġi mill-lajr u tfaqqa sebek u tiġi, titteħdem il-ħin kollu. Ma xi tittamel? Ħa ngħidlek xi tittamel. Jekk jiena u inti, iġġielidna. Jien mhux dak it-tip ta' bniedem li inti tlaqta' rasek u alla bibi minnek, le jien niġru warajk għal xiex. Skużani, għax iġġelidna. Jien dak it-tip ta' bniedem. Li jiena ġa dak l-argument li kellna għax argument ħa ngħidu ta' għax hemm f'ħajti qatt ma ġġelit ma' persuna.
argument kelli. Imma ġetak l-argument, għavol jitbaq baqna, għavol xikultant fajna bottal xurxejn, imma fl-ħar ħadna beden xurxejn, ħbjek konna u mjoni. Ix-xieħ mux antikwat, ix-xieħ uwa bnidem għaddan mid-batija enormi. U mid-batija iġġalek tirrifletti biex timxi ta' nies.